Il-biskuttini tal-podcast jixtiequ jirringrazzjaw lil SMS Mondial, EasyGas, MRCD, Lourdes Opticians, Farner Malta, Index, Homeplus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Telbudella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant. Nilawkom għal podcast ieħor il-Biskuttin u naturalment miegħi George. Insellimlek. Hello. Kif inti? Hello. All right. Hello. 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 Ekk għandi abtut najt. Isn't me you looking for? Fadik id-diska. Ija. Sabi ħafna. Lajn Richie dilli. Mela, nilawkom għal Biskuttin istadrajtu tajb ħafna ħana kien għal isu s-sikkat. ħafna jarawna fuq Facebook, fuq Smash, kull nar tal-ġemma fid-9 nofs. Ekku, kont senajt. Jibatu ħafna Il-televizjoni. kommenti, ħafna jgħidu li l-qoddim il-televizjoni qed jispiċċa jiena ma naqbilx, aħna nkunu l-ġenna u t-television kun għadu għaddej. Għallek li sejr ġenna. Jien? ċert ismu. Mela. Xiex? Si, mela. Tukkajt bikaw. Unaġan twakka bik il-ġenna li. Feċon t-ġiret bijak imur għall-eternita l-infern. Kull wahda. T-sew u koll. Totu Ma xkazu hi. Kunu dejjem pozittivi, Iva. Min għandu qalbu tajba ħajmur il-ġenna. Anke min ma jizbaljax, kuħat jizbalja. Kulħadd. Le, mux kuħat jizbalja. Kulħadd. Tajjeb, imma jien hemm nixtieq imur. Jiena il-ġesu ngħidu dejjem. Nixtieq narak imma m'għandix ħaġna. Bakalji l-est ma m'għandix ħaġa. Ħanaraw minnu l-mistindent tagħna llum Interessanti. minn hawn nofsit ieħor. Il-mistident tagħna huwa Mark Lawrence Zammit, inselmulu. Inselmilkom. Hello. Irrid ngħid illi ħadd pjaċir ħafna qabel bdejna għax fost l-iktar nies li l-qajtuni tajjeb u li ħadd pjaċir nitkellem magħkom għax il-chemistry ta' bejnietkom ma tantx rajta postijiet oħrajn. Hux vera. Komplimenti ġifieri, vera. Grazzi. Tara ħna l-qajna l-iktar. Tara. Fost l-aktar. Isma'. Vera fost l-aktar. Il-laqa li kellek qabel, dik organizzajnija jiena u Dwayne. U Ivan, da ma kien jafċejta. Ġewx tajdu grazzi. Però miskin qed jipprepara l-programm, innu innu tal-kafe, ġabu li l-kafe, vera, ġabu li l-kafe u l-pasti, le, vera kienet hekk. Il-croissant. Rajt show, rajtna nġildu. U kien ftit entertainment ta' dak it-tipu. Għana patfall ta' nġidu u namlu paċi. Mela, Mark twilet fi-13 April tal-1992. Ekku. Meta? 19? Erżara l-programma, hija l-kompetizzjoni, batuna fuq Alexa, il-WhatsApp sejtek. tagħna. Alexa, sejtek biex terġa' tgħidilhom. 7676, 13 April 1992. Tajjeb. 1992, ġifieri għandek żmien? Ħanala 32. Għadek zaħir. Tidher iżgħar Ma nħossnix, Le, eżatt. tidher naqri Ma żgħar. nħossnix. L-ewwel darba li int qajt, ġifieri rajt lilek jien, kont qed iddoq waqt l-anja tal-poplu. Ma nafx xi 15-il sen ilu. Forsi mhux daqs, insomma jista' jkun, għax missieri kienu għadu jidoq u kont indoq miegħu b'hekk bdejt. Missieri doq il-kitarra u jindoq il-pjano. Inti għadek imma ddoq il-pjano jew le? Għadni imma mhux daq frekwenti daqs kemm nixtieq. Ma ħabba x-xogħol tiegħi rarament ikolli ċans. Ma il-mużika tajta t-tieni preferenza. Ejja. Ma kieku tgħidli ġifieri fil-ħin hekk kieku tgħidli x'tixtieq tagħmel flok il-ġurnaliżmu ngħidlek il-mużika. Tajjeb. Għalfejn tħossok aktar minn ta' 32? Huwa pereżempju x-xogħol tiegħek. Ix-xogħol aktar, ix-xogħol kabbarni kmini.
Ma tidirx kbar imma ta' Imma minn ġewwa, minn ġewwa. Kif tħoss? Dik mhux idea tajba, Żgur li mhix idea tajba, Eh. mhux qed ngħidlek li xi ħaġa tajba. Ma ħossni xieħ, imma nħossi li x-xogħol kabbarni kmini ħafna. Fis-sens li inħabba twiċċi ma' ħafna problemi li żgħażagħ tal-età tiegħi. Ekku. Probabbilment ma jkollhomx għalfejn ħabtu wiċċhom magħhom. Isma' jien għandi ħafna kurzità, nista' nibda jien. Iva, mhux bdejna diġà fil-fatt. Le, biex nibda nsaqseħi. Ej, jibda. Le, għax huwa ġurnalist investigattiv. U hekk waħda mill-kurzità tiegħi. Meta tkun qed tinvestiga storja, iġġib qudiem għajnejk naf li jekk qed tinvestiga lili tista' tweġġa l-familja tiegħi, jista' jkun li s-sorsi li waslu għandek u ma sorsi għax li jridu jagħmlu l-ħsara, imma tant kemm is-sorsi għandhom il-karti li huma veru, jien naf forsi firma falsa tiegħi. Li inti tippubblika u tista' tweġġa lilna fil-lom, il-missier, jekk immiżewweġ il-mara. Fimni għad-domanda, George. Għal ma tibdix, ta' Għaxu l-ewwel għalli ġib il-kantanti ħajintervistaw kuma. Lesta d-domanda, Imma xort jiena tweet, wieġeb. fidejk. Mela, nitlef l-irqat fuq għajjen. Ġenwinament qed ngħidlek, mhux qed nipprova nibloffja, assolutament ma tantx nitkellem fuqha fil-pubbliku biex ma jaħsbux illi qiegħed nilagħba tal-ħelu, ma vera nitlef l-irqat fuqha. Għax parti mix-xogħol tagħna u dak illi meta tinduna li xi ħadd qed jagħmel xi ħaġa li mhix etika jew ħażina, tikxfu għax inkella dak il-punt tal-interess pubbliku. U hemm mod u mod. U hemm mod u mod, ġifieri l-ewwel net jiena dejjem ngħidha lin-nies anke meta nkun qed nagħmel storja fuq xi ħadd, isma' jien m'għandi l-ebda interess li infottilek ħajtek. La tiegħek la tal-familja, laqas il-karriera m'għandi l-ebda interess li la nwaqqa l-ebda Prim Ministru għax ħafna nies jaħsbu li jiena rrid nwaqqa l-gvern, però ma għandi l-ebda interess minn dak, ġenwinament, verament. L-unika ħaġa illi jiena nħossni responsabbli tagħha hi l-interess pubbliku. Jiena ngħid isma' din il-ħaġa li ġiet għandi hija fl-interess pubbliku, kultant ma tkunx. Jiġifieri kultant jiġi xi ħadd jgħid li jisma' taf min qed jaqlib għall-mara. Stradak u jkun xi ħadd imlaħħaq pereżempju, qatt m'għamel xejn fuqhom dawn. Naf l-istorja tajba u aktar xaraw ħafna nies. Tagħmel tajjeb. Ir-raġuni Il-ġurnalist ma mandu, nħoss fl-opinjoni li- tiegħi, il-ġurnalist m'għandux jidħol fil-kamra tas-sodda tan-nies. Ek naħseb, issa jiena, having said that, nemmen illi politiku per eżempju, jew xatt imlaħaq li jaqlib għal-mara li ma kienx onest mal-mara tiegħu. Insiba diffiċli biex nemmen kif jista' jkun onest miegħi, ċittadin li qas jafni, però xorta ma naħsibx li fl-interess pubbliku noqgħod nikteb l-istorja dwarha. U tlift ħafna stajjer tajbin hekk. Mhux dejjem il-każ imma Marta. Mhux dejjem, għalhekk ma nagħmilix. Għax jista' jkun Għax tant delikata. il-politiku huwa uman. 100% Jista' naqbel, jkun naqbel. fil-pubbliku qed jaqdi xogħlu tajjeb. Imma d-dar għandu problema mal-mara. Dan kulħadd uman. Jiġifieri jekk jiena politiku u niddejja mar-raġel tiegħi jew mal-mara tiegħi, allura nibqa' magħha minħabba l-politika. U dik hija raġuni għal faqat ma għamilthom, għaliex It's tant hija personal delikata. things, daw. U tant ma tistax tiġġudikah il-bniedem. Sure. F'dawn l-għażliet għax di tista' tiġri l-kulħadd tagħda, ġifieri tista' tiġri li nkun inni 20 sena miżewweġ, tiġi kolli l-ħajja perfetta nagħmel korsijiet ta' kana, tiġi waħda, skużawni, laqat il-mikrofon jiena għandi ta' tifel. Ġifieri wara tifxil il-wires, ġifieri ma niġġudika l-ħadd. Nitkellmu fuq Xarabank, però ġifieri wara Xarabank inti bdejt ġurnaliżmu. Issa qiegħed it-Times of Malta, jien Times of sentejn u xi ħaġa. Le wara Xarabank għamilt sena nagħmel programm ta' television. Nar ta' erba' flaxija. U mbagħad bdejt it-Times of Malta, ġifieri ilni mi 20. L-erba' fost il-ġimgħa. Eżatt, l-erba' fost il-ġimgħa. Ħallum, l-erba' fost il-ġimgħa. Eżatt. Ħallum jew bħal bieraħ. Ma nafx. Ma naf meta qed joħroġ dal-programm. Meta t-rekordjaw l-erba'. Jekk joħroġ il-ġimgħa ma jfallu. L-erba joħroġ għal Facebook. sewa. Eccetera, mbagħad il-ġimgħa. Fuq il-Facebook għandek jannar, frar, marzu, april. Imma allura, imma kultant tiġi xi ħaġa li Ma tkun tajm vera. xed tagħmel ġifieri. Jien ġurnalist investigattiv. kif qal Tajjeb George, eżatt, Semmi li ġistejjer investigattiv. li investigajt, per eżempju. L-iktar tnejn. L-waħda li maħletek xtorqod. U di, għaw, f'Settembru kellna konna jiena u Jacob qed nagħmluha l-istorja tal-benefiċċji soċjali, tan-nies li kienu qed jieħdu benefiċċji soċjali sa qegħdin il-qorti illi ma kienux intitolati għalihom. Dik inkwetatni immens, inkwetatni għaliex. Dik kienet fl-interess pubbliku, ovvja, dajem eluf ta' euro. Imma, u di il-problema tal-ħajja, illi għax aħna nieħdu pjaċir ngħidu wara il-ħżina u t-tajbin, mela it-Times ħarġet skandlu mela fuq minnu l-iskandlu ħżina. In-nies li kienet jieħdu l-benefiċċji ħafna minnhom bdejt ninduna li kienu foqra u morda.
Mhux 100%. Ma ngħidlekx 100% għax kien hemm ma kellux bżonnu ħadhom Alfred. Imma ħafna kif neħħewlhom il-benefiċċju għax il-pulizija qabduhom għax da teknikament il-pulizija ta' kienu diġà qed jaħdmu fuqha biex inkun qed kollox. Bdew jgħidulhom aħna m'għandniex biex ngħixu issa. Il-ħajja komplikata, u dik tlift l-irqad, tweġġani, imma issa naħdem biex nara illi dawn in-nies li għandhom bżonn il-benefiċċji f'pajjiż li hu tant magħruf għal benefiċċji għax tubi vera aħna verament magħruf illi għandna benefiċċji tajbin Malta u vera jieħdu benefiċċju ieħor, imma mhux wieħed li ma ħaqhomx. Għax il-ħażin xorta kien ħażin. Jien nemmen ftit li l-ħażin m'għandekx tiġġustifika għaliex imbagħad it goes down, it goes to hell eventwalment. U meta taħroġ fit-triq. Per eżempju, di tal-benefiċċji soċjali. Għandek hemm ħafna nies involuti, ġifieri ara kemm ħataqla ħars blikraħ. Iva, ma fl-aħħar mill-aħħar mhux qed Xogħol, ħars sabiħ laqqas. Jiena ngħid meta nixba jew meta niddejjaq bil-ħars ikraħ. Nitlaq, ma mhux nibda nagħmel xogħol differenti biex ikoll il-ħars sabiħ. Għax inkella mhux ġurnaliżmu. Da mhux bħal politiċi wkoll. Eżatt, jiena nemmen ħafna ftit fija dik, jiġifieri ħatmu perfett. Alla ħares pereżempju jiena ma nsemmi l-ħadd. Nagħti każ x'qalu fuqi f'ħafna drabi bħala sindku, affarijiet li m'għandhomx jaqsmu pereżempju, imma di parti nafuha. Nafuha. Di tal-benefiċċji soċjali, pereżempju, wara komplejt issegwi inti. Komplejt, issa għadhom. Kien hemm xi ħadd pereżempju li ċempillek u qallek isma' jiena qed nieħu fottejt li ħassart li. Le, ħankun onest, din ngħidha u deħta xi darba oħra wkoll. Jiena qatt ma rċivejt teddit jew nies, ġifieri verament, ġifieri għax ħafna jgħidu għax hate comments kemm trid, però jiena għamil deċiżjoni xi 5 snin ilu li ma nibqa' naqra xejn kummenti, ġifieri la naf xejdu tajjeb. Imma dik esaġerata f'dal-pajjiż, mhux dal-pajjiż biss, dil tal-hate comments. Għalhekk ma naqrhomx għax mhux worth it. Jiena nippreferi ċempilli Alfred Zammit jew George tgħidu li isma' dik l-intervista vera ħażina kienet. Ma nafx kellek u napprezzah dak il-feedback għax minn ċerti nies li taf jifmu u taf li jridulek il-ġid. Nieħu pjaċir bih. Ma saret komda li n-nies jattakkawk minn fuq keyboard jew mill-mobile, mhux hekk. fuq il-Facebook u ma jkunux kapaċi jiffaċċjawk personali. Fil-fatt qatt ma iltqajt ma ħadd fit-triq. Issa, in-nies tajjeb li nkunu nafu il-kol kemm aħna li l-liġi tal-hate speech qiegħda hemm. Int ma tistax tpalla bla doċ fuq il-Facebook. Ħana ti eżempju żgħir. Jekk jien pereżempju ngħid biex ma nsemmi l-ħadd. Mark huwa korrott li qed nimmala famak. Jekk George jagħmilha xer, George huwa ħati bħali. Dik hija arm il-hate il-malafama, dik li belluża. Fimt? Imma jekk jien għamiltu l-post inti toħodni l-qorti. U tista' tuħu l-qorti wkoll skont il-liġi lil min għamel xer. Ma nafx konx tafa dik. Għax konna tkellimna fuq kalamita. Jaqbdu per eżempju post u jaqbdu jagħmlu xer, jixxerjaw jew jikkummentaw. Anke min jikkummenta jista' ukoll ikun kompliċi fiha l-ħaġa. U qed jitresqu n-nies u jeħlu. Ġifieri intaqbel li kien tneħħal liber kriminali, per eżempju. Le. Jiena naħseb li ġurnalist jista' jagħmellek jista' joqtlok bl-inkwiet u jekk xi ħadd joqtlok bl-inkwiet inġustament, allura għandu anke jeħel il-ħabs. Ma jiena ma naqbilx li kelli tnaħħa. Għax il-liber kriminali kien illi inti tista' tmur il-ħabs għax imma la famajt il xi ħadd. Nixtieq nitfa' din il-kelma. Sensazzjonali. Jiena taħseb li l-ġurnalisti kultant biex ikunu sensazzjonali inti mhux l-estamila, imma biex ikunu sensazzjonali ikissru l-persuna. Mela jiena wkoll sensazzjonali. Kellna tip ta' ġurnaliżmu f'pajjiżna u għatanna wkoll forsi. L-oriġinat iktar. Għax inti iktar milli biex tkissellili biex il-gazzetta tkun ħarġet aħbar esklusiva jew sensazzjonali. Iva, mela. Ok, jiena ftuni moment biex nispjega x'nifhem jien b'sensazzjonali. Mela, li xi ħaġa li aħbar tkun sensazzjonali jien ma nara xejn ħażin. Tuni ftit ċans. Ġesu kien l-aktar persuna sensazzjonali li qatt rajt fuq jien għax qatt ma tpensax li ltqajt miegħu ma li qatt rajt fuq jien dan biex għamel l-ewwel miraklu m'għamlux ġodar sewwa dan għamlu ġotiġ f'post fejn kwalunkwe problema żgħira issir drama kbira. Dak ifisser li d-debut tiegħu rridu jkun show kbir.
Meta tema ma temax 500 ma 5000 bin-nisa u tfal tagħhom. Meta fejjaq ma fejjaqx irjieħat li jitfejqu imma mart ta' minn kien għadu. Meta miet Lazzru kellu ċans imur ifejqu qabel ma miet. Ħallih imut, imbagħad mar biex imbagħad Marta u Marija jgħidulu immissa laħaq niten ħalli jqajmu mill-mewt. Ġesu kien sensazzjonali fil-mod kif għadda dan il-messaġġ u jiddispjaċini li l-Knisja ma tapprezzax il-ġenju komunikattiv ta' Ġesu f'dan is-sens. Għaliex il-Knisja wkoll bojkotjat ħafna l-medja sensazzjonaliżmu, però hemm linja. Hemm linja. Fi ma nagħmilx kollox biex inkun sensazzjonali, però li inti tikteb artiklu b'mod li jiġbed l-attenzjoni trida bil-fors għaliex inkella stajt ma għamiltu xejn. Imma hemm linja, ġifieri jiena biex jarawn in-nies ma ninżax ħarwin fuq it-television. Sensazzjonali, jarawha żgur, fi l-ikbar valur mhux li jarawni, imma biex jarawni jrid ikun hemm xi tip ta' sensazzjoni hija tqanqil tal-emozzjoni. Issa jekk inqażżiżha, Però għas-sensazzjonaliżmu, ma nafx teżistix din kelma, ma naħseb. Biex wieħed ikun sensazzjonali ma lestin kisru n-nies. Assolutament li le, imma pereżempju, m'għandikx tkisser li xi ħadd għax huwa sensazzjonali, però jekk hemm xi ħadd illi fotta b'500,000 euro fondi pubbliċi pereżempju. Ma tistax hemm valuri kbar. taħbira. Jien ma nemminx li jiena nemmen li l-valur tal-libertà tal-espressjoni mhux l-ikbar ħaġa li hawn ġvina bejn il-libertà tal-espressjoni u r-rispett nagħżel ir-rispett. Imma mbagħad hemm affarijiet fejn jiena naħdem f'xogħol fejn in-nies għandhom dritt ikun jafu ċerti affarijiet. Jekk in-nies għandhom dritt ikun jafu dak huwa valur ikbar mill-familja tiegħek jew minn kemm se tweġġa' int. Issa, aħna l-ħin kollu nażlu bejn il-valuri fil-ħajja, dak ma jfissirx li jiena rrid inkissirlek ħajtek jew nfotti anzi. La semmejna l-Sidna Ġesu Kristu kien sensazzjonali meta wasal il-waqt għaliex fit-tixtakana għalla mhux il-moment. Imma xorta fit-tieċ għamlu Għamlu bis-saħħa tagħha. Iva, imma ġara Għax ħobda l-ommu. Mela, U ma rridx ukoll iwaqqa' ċajt il-larajjes. Ma rridx waqqagħhom ċajt. Għax dak iż-żmien l-imbit kien l-iktar ħaġa importanti fit-tieċ bħal aħna kellna l-vermut pereżempju, ma nafx il-ħaqtux imma saqs il-ġenituri. Illi mhux l-imbit kien popolari Malta u għawdex u jgħidulek in-nies, il-vermut, kont morant in-nies, ħana millek vermut. Mhux ħana millek whisky, ħana millek vermut. Ġifieri ġesura u mhux tal-qdihom imbagħad imma tal-li-tom imbit tajjeb u qalu ismu kif qed qasmu issa dala skirna. Għax kienet bil-kontra l-ewwel jiskru mbagħad ituhom il-ħażin. Fim? Illi kont qed nipprova ngħid imma li ġara ftit. Jiena nħobb ngħidha di darba kont ftit u ġratu kienet tal-biża'. Jekk żewġ min nies jaqbdu jagħtu waqt Live of MTV ma jinduna ħadd. Il-konsert jibqa' għaddej, ikaxkruhom il-barra u kollu ma jiġri xejn. Jekk nemmen jibdew jagħtu ġotiċ u ġratu kienet vera esperjenza kera, ma kienx tiġ tal-familja ma nafx għax kont hemm. Jispiċċa tiġ, jieqaf, l-arusa tmur id-dar. Separa tara ġrida fiċ-ċimiterju, pereżempju. Jew fiċ-ċimiterju. Ħadd titfel il-missierek. Pereżempju. Jew fl-aħħar tal-funeral. Jiena naf każ li ġildu fuq il-wirt waqt li jitfnu missier. Ġo-ċimiterju, jirrajta. Tiċ huwa post delikat ħafna dak li kont u kollox huwa sensazzjonali ftiċ jekk l-arusa telleċ il-mant fil-bidu jew fl-aħħar jekk kelli l-bsiċċi u xċibta ċurketu kemm fjuri kellha fuq il-libsa u kienux bitzilla jew ir-rakmati. Kollox huwa ħafna ikbar, ħafna aktar sensazzjonali mill fil-fattu. Dik nara xi ħaġa hemmhekk jien fil-komunikattiva brillanti ta' Ġesu. Meta jkollok xogħol it-tip tiegħek tad-dar jinkwetaw. Aktar, ħafna aktar mill-li jgħiduli. Jinkwetaw. Jinkwetaw aktar mill-li naħseb messom biex nkun onest, imma jinkwetaw. Kif nimmaġna jinkwetaw? Għandhom raġun jinkwetaw. Għandhom raġun. Għax huma ikunu jixtuqulek il-ġid. U biex nkun onest. U jixtuqu li ħadd ma jagħmellek il-ħsara. U jekk u kif nitkellmu fuq qabel ma bdejna, jekk taqra il-comments tal-Facebook, ġenwinament tibda taħseb li qiegħed fil-periklu. Il-mod kif jitkellmu n-nies. Iġalek tinkwita serjament. Jiena fuq is-safety tiegħek, Jiena naqbel miegħek. Darba kien hemm wieħed li anke rid jinbarra lil bib, pereżempju. Ta' suġġeriment lin-nies għax kien hemm xi ħadd tipparkja il-belt ma' residenza ta' anzjana u di ma setax toħroġ miskina biex tittaddi hekk. U għallhom fuq il-post għallhom morru imbarraw id-dar tas-sindku. Jiġifieri
il-Maltin, il-poplu Malti, taħseb li għandu jimpressjonani jenax ġenerus imma fl-istess ħin ikun kattiv. Kif tista' tkun kattiv u ġenerus? Ma nafx dik hija misteru kbira li kif aħna l-aktar poplu ġenerus imma wkoll daqstant kattivi ma' xulxin u kultant għandna l-mentalità korrotta wkoll. Stramba ħafna m'għandix. Nispera li ma nużawx il-ġenerożità biex innatfu l-kuxjenza. Dik tinkwetani biss. Nispera li dak iċ-ċek kbirek li mmorru bih f'dawn il-maratoni u jiena ppreżentajt minnhom dawn ġifieri parti minna dik ta' ġifieri. Mhuwiex ara. Jiena ngħaddi s-sena kollha nwaħħalulek imma Issa, ħana millek domanda. Kieku fil-gvern kien hemm il-Partit Nazzjonalista kont tirreġixxi l-istess? fix-xogħol tiegħi 100% u nixtieq verament. Saqsijierek għax ħafna jaħsbu li inti titwaqqa Roberta Bela. L-unika ħaġa għalfejn nixtieq jitla l-PN huwa biex għalmenu jkolli ċans nippruvad il-ħaġa. Għaliex? Għax jien ħadimt biss taħt il-Labor bħala ġurnalist, fis-sens jien nsertajt illi bdejt il-karriera meta tela l-Labor fi 2013 kont eżatt fil-punt fejn ħireġ mill-Università. U naħseb tkun għalaqt il-50 biex jirnexxielek. Probabilment. Imma di l-ħaġa li nixtieq jitla l-PN biex almenu nkun nista' ngħidlhom li sara jiena naqbad mal-PN għax jiena f'moħħi il-gvern hemm fil-gvern. Fina il-gvern il-Labor ġie afdat b'maġġoranza enormi, allura għandu jkun held accountable ugwalment ta' dik il-maġġoranza enormi. Il-PN tista' qbad miegħu so to speak, ħadd tista' imma l-PN ma jista' jagħmel xejn, il-PN. Isma' qed insemmu il-Partit Nazzjonalista, Partit Laburista, u inta tajt nixtieq li l-Partit Nazzjonalista jitla' ħalli bħal speċi naqbad ma'. Għax żgur hemm ma xiex taqbad imma il-Partit Nazzjonalista għandu passat. Jien nafhem każijiet il-qorti li għadhom pendenti, jinnafem affarijiet oħra li forsi għajdu. Ma nafx, ġurnalist, irrit jaqbad tissa, ma jistax imur lura ifittex sorsi, isma, qabel l-2013, jinnaf instara computer minn ġo ministeru. Il-ġurnalisti jmorru lura. Imorru lura. Ġifiri tista' tipprova jekk tmur lura qabel l-2013 u nimmaġini hemm stejjer. Da lingwaġġ li jintuża ħafna fil-Parlament, insejtu x'għamiltu fi żmienkom mhux dik isa. Il-argument tiegħu dan. Inti, il-Gvern Laburista, tlajt blajta li m'intix se tkun bħal Partit Nazzjonalista għalhekk in-nies ivvutawlek għax tant kienu xebgħu minn Gonzi u l-PN li ma ridukx u inti qedtilhom li se tkun differenti. Issa tiġix tgħidli 10 snin warajlek fil-gvern, imma aħna bħal dawk ta' wkoll, anka dawk kienu bħalna, jien ivvutajtlek biex ma tkunx bħalhom. Ħadd tiġi tiġġustifika x'inti tagħmel billi tgħidli li inti bħalhom. Għalhekk naħseb apparti issej għalek 10 snin fil-gvern. Issa jekk hemm problema li li bdiet fi żmien il-PN. Sorry. Imma issa inti di backstop set ju. Meta tkun fl-oppożizzjoni kif qed jagħmlu l-PN bħalissa faċli toqgħod parla, sorry. Skużawni nibda. Faċli toqgħod parla. Imma inti hemm għalhekk tellajnik fil-gvern. Naqblu illi jiddeċidi l-poplu. U l-poplu huwa sovran. Jiena qabel tħanna għetlek, jekk f'Ġunju li ġej jien ma nkunx sindku, probabbli nitlaq. Għax jiena jekk in-nies ma tikx il-fiduċja u tażel pereżempju l-ħaddieħor, jekk jgħidu. Mhux b'suppervja. Mhux b'suppervja, jekk jgħidu li kompli. Però jekk in-nies tażel mod ieħor, jien ma nemminx li inti kont kap ta' gvern lokali u pereżempju ħansemmi il-Bernard Grek li hu ħabib tiegħi. Però kieku jien lajtit kaxkira għala jien ili li tlaqt. Temmelli politiku il-poplu jibat messaġġ u jgħidlek li l-ek ma rridekx f'elezzjoni ġenerali, għandek tibqa' hemmhekk. Politiku għandu jibqa' hemmhekk jew skont is-sitwazzjoni. Isna drajna li meta partit jitla fil-kap jirreżenja wara ftit, isra jilħaq kap ieħor. Din naħseb kienet l-ewwel darba li Bernard Grek u naħseb kien hemm Alfred Sant ukoll li kien tilef l-elezzjoni wara ftit reġa'. Jiena naħseb ma tistax tiddeċidija wara elezzjoni, imma jekk konsistentement tibqa' ma ġibx riżultat. Naħseb imbagħad verament tikkonsidraw. Għax inti tista' tkun sirt kap issa,
U sena diħla l-elezzjoni, ma tippretendi l-ebda kap li jaqleb id-dinja ta' taħt fuq f'sena. Jien minix konvint illi Joseph Muscat bil-kapaċitajiet u l-ħila kollha li għandu u li kellu dak iż-żmien, ma nix konvint li kien jirbaħ l-elezzjoni, no ma forsi kien jirbaħ għax nies diġà kienu ddejqu fit-2009. Imma considering li l-PN qiegħed daqshekk blura fil-voti għalmenu fl-aħħar elezzjoni tidher ċara li kienet l-ikbar rep elettorali. L-aħħar elezzjoni Roberta Bella ġab aktar milli ġab Joseph Muscat. Eżatt. Però żewġ partiti naqsu wkoll. Il-Laburista żied. Id-distak kiber, il-Gvern Laburista żied id-distak, imma ħarġu nqas nies jivvotaw u l-PN naqqas aktar ukoll. Allura d-distak kien iktar faċli li jikber. Jiena naħseb bajnaw jekk ma rnexxilekx verament tagħmel xi tip ta' bidla li tinħass. Ma tikkunsidra l-pożizzjoni tiegħek. Having said that, ħafna nies jgħidu li kien ma nara l-ħadd aktar. Ġifri jista' jkun li l-kap preżenti jiddeċidi li jibqa' hemm għax jgħid isma' jien ħankun inti. Pereżempju il-kritika prekursur għall jmiss. ħalli mbagħad induru anke fuq hekk personali fil-ħajja, mhux personali. Għax inti għawċi insiru nafuk ftit. Per eżempju, inti tikkritika x'jiġri fl-Ewropa, per eżempju, Mezzola. Kienet ukoll dan l-aħħar ġimgħat minħabba l-gwerra li ma missix marret u ġifieri segwi x'jiġri fl-Ewropa jew Malta biss. Ħaġa li żgur qatt ma nagħmel, u di jiktu pjaċir bija l-laburisti naħseb imma vera nemmina, ħaġa li żgur qatt ma nagħmel inkun MP u nivvota kontra Malta. Nastieni ma nivvotax kontra Malta. Konsensaqsijilek din. Bravo, għandu jkun. Għaliex il-messaġġ li qed tibgħat huwa vera żbaljat fil-fema tiegħi. Nastieni iva, imma nivvotax kontra Malta. Anke kikun vot fuq xi ħaġa li ma naqbilx ma ħalqet tiġri Malta, ġifieri. Naqbel miegħu għandek familja, l-familja ġewwa ħadd tiġġieled koll-argument, imma barra, kif noħroġ il-bibta barra. Imma kultant issa ħanagħmel l-argument liħor jgħidulna ara toqgħodu tiktbu dal-artikli bl-Ingliż jarawhom il-barrani u tagħmlulna l-ħsara. Imma sorry, dik mhix problema tiegħi, dik problema tiegħek li kont korrott pereżempju in the first place. Jiġri don't shoot the messenger. Però kien kun MP mbagħad nagħmel l-argumenti, nuri id-diżapprovazzjoni tiegħi, ma naħsibx li nivvota kontra Malta imma. U m'għandi l-ebda intenzjoni noħroġ għal MP ta' ġifieri, imma kif semmejt li l-Ewropa ġitni di f'moħħi. Tajjeb, la semmejna l-Mezzola tara kap tal-Partit Nazzjonalista. Naħseb li jriduha u naħseb li kitrida hi. She could have it, għax naħseb jriduha. Irrid nara jekk tkun xkap tajba. Għax qatt ma rajta fil-politika Maltija. Irrid nara għadni. U fl-Ewropa. M'għandix dubju li fl-Ewropa hija politika tajjeb. Tal-Iżrael u l-Palestina u attakkawa meta kien hemm il-pajjiż liħor li anka fi protesti wiċċa ma' kull imkien. Jien naħseb li għaġġilna ftit kollha kemm aħna ta' id-dinja tal-West fuq il-gwerra tal-Gaza għaliex il-vittmi malajr ħafna saru l-aggressuri wkoll f'dik il-gwerra. Qisu kienu lesti biex ikissru lin-nies innoċenti biex tibda tara tfal mejtin u nixtieq naf kif dawn it-tfal kienu ħatja ta' xi ħaġa jien fil-Gaza. Għaġġilna, u anke fl-Ewropa għaġġilna, inkluż naħseb Mezzola. U naħseb li se qed jindunaw. Dal-podcast ġimmi ġublilkom minn SMS Mondial, Easy Gas, MRCD, Lourdes Opticians, Faner Malta, Index, Home Plus, Rotunda Cafe, Sakla, Centro Moda, Mercanti Restaurant, Noel Auto Dealer, Varta, Royalty Bedding, Sherry's Estates, Jewel Box, Skin Deep Beauty Clinic, Silvia Bazar, Dallas Furniture, Lighting and Interiors, Aladino Carpet Center, La Molizana, Benna, Logica Office Furniture, Del Budella Restaurant, Responsible Gaming Foundation, Beati Pauli Restaurant,